Mela, ħbib, il-koll kam aħna għandna memorji sbieħ m'għandna nittana, issa llum ġejt naqsam tiegħi magħkom. Għalhekk ħanħodkom fuq passiġġata tal-baħar miegħi u ma' nannu. Issa l-kemm illum il-ġurnata m'għadux magħna, ċert li ħajkun qed iżomm minna jdejna u jieħu ħsiebna minn hemm fuq. Is-sejja ħammorra xi qed jistennina fuq l-adba. Malta għawdex. Stennejna l-lejl iż-żarma, l-estejna l-malja mxejna lejn ir-ramla, ħallejna n-nanna tparla għax it-tnejn insejna t-talba, m'hemm xejn aħjar minn nannu jgħid l-istejjer ta' meta kien jgħix l-Awstralja, pari dejn fuq spalti, malli mnejna ħalli spalla dan jarani ġejb xi warda, nirrakkontalu dwar il-ħmar il-lejl li tani l-lejl jgħadda. Mxejna minn fejn San Kirkor mill-ewwel ġrej tal-bandla, naħejt is-santi nannu ħdejja jitħaq jgħid li kalma, jgħinni nara fejn insejjer, saqsejtu nannu fejn hu Alla jgħid li Alla jgħix fil-wart u jgħix fil-palma, jgħix fil-fqar u jgħix fit-tfal, jgħix fil-kbar u jgħix ġo qalbna, dejjem għamel dak li ġejt biex tagħmel, ħajtek tgħixha darba, inti ġejt biċ-ċans li tħalli marka, u l-minjej riskarta, tgħix fid-lam għadek żejr il-barka, tgħix ġo qalbek issa ġej ir-ramla, ejja ħrabna ejja ħejja xadna ż-żejtun u reġa' ġej għall-anja. M'għandi bżonn xejn għawdek, il-ħini qabaddej ġo din il-mawra, m'għandi bżonn xejn. Għax tal-lum inti u jiena għadna nimxu flimkien. M'għandi bżonn xejn għawdek, il-ħini qabaddej ġo din il-mawra, m'għandi bżonn xejn. Konna nejdu jina u inti tiftakar din il-ħajja ma taqbdilix fil-li dejjem f'daqqa waħda. Ras intella qed inkellem l-isħaf demma taqa' fuq ix-xema ma nistax nifhemmu nemmen kif tlaqt kemm kelli 15-il sena hemmhekk kint baħt li din il-ħajja mara twellet ma tistenna lil ħadd. Int kont hemm meta telaq kulħadd u kull kelma li jgħad ħadha f'qalbi fija telaq l-kuraġġ fuq dik l-adba titkellem fuq il-gwerra fil-waqt li tini ħelwa u terġa' tenni xemm fir-ritrat qatt ma tgergel fix-xemx ix-xita vera u rat għax kull ġerħa għalik ferħa t'esperjenza li ħadd kont ribell indipendenti persistenti sultan li jersaq lemm il-merħla ngħaġġ u minn maltemp ma jibżax. Nan nirringrazzjak ta' kull moment għax malħaġġ il-preżenza tiegħek baqgħet tinħass bilħaq il-passiġġata tagħna ma tintemm qatt tuqgħat. Nan kuntent isir nafek sakemm nerġa' narak inħobbok. Il-lapes u sħabu dejjem ituna xi ħaġa oriġinali. L-hekk li għamiltu l-lejla kienet xi ħaġa internazzjonali. Dan li ħanejt issa mhux uffiċjali, imma nixtieq ħafna narakom fil-finali. Jew jew ġob the mic. Vero ġbitni anke l-messaġġ li tajt tan-nannu jiena tlift lin-nannu sitt xhur ilu u vera stajt I relate with that. Vera ħadd gost nisma'kom, proset. I do want to cry in the finals and semi-finals, so I'm gonna do my best not to. Very emotional, I really like that side. I think last time you got us kind of dancing and standing up and this time you got us here. I think you're a league of your own. You're in a league of your own. Well done. Claude, din għalija kienet act ta' intervella act. Iġviri li kiku kinti kont guest, ġviri aktar mill-li inti kontestant. Daqshekk kienet tajba. U ħaqek tkun fil-finali għax onestament, mhux għax Malti għandna nfaħru biss għax inti tajjeb u l-livell għoli ta' rap. Proset. Well done.